قبلهم على اليد. Inselmulkom sinjuri l-għakom għal shooter jekk ikolkom xi mistoqsija u xi informazzjoni ibatulna hawnhekk. Batulna, da. Xiex? Allunna kif inbidlet id-dinja minn 100 sena ilu? Tisgulletna batulna. Ma jenna, ma jenna rrid nirrispondiha. Ħanajdlek, toqgħod taħseb li fl-aħħar 100 sena mhux ngħidlek il-baqgħu l-istess, imma hemm ħafna militarijiet. Jien naf eżempju Adolf Hitler 100 sena ilu kien għamel guidebook l-idejat estremisti u razzjali tiegħu. 100 sena wara, jekk tmur f'postijiet bħal-Palestina, post-Sudan, postijiet oħra, u anka u Malta jekk tara xkultant il-kummenti li jinkitbu fuq il-Facebook, naħseb għatanna ċertu ideoloġiju tipu jinnaf dik il-famusa frażi "Go back to your country". Anka il-television ġiffintat 100 sena ilu, fil-fatt kien dan li qed jidher bħalissa John Logan Baird, illi kien jew Logan insomma li kien ħareġ bit-television, dak iż-żmien l-iskop kien li ixandar. U għadu ixandar sal-lum inbidlu nara televisions minn żmienu ma Irqaqu. Irqaqu. Il-Phantom of the Opera għala 100 sena. Tibdiet bħala rappresentazzjoni fiċ-ċinema fl-Astoria Hotel fi New York, imma mbagħad is-Sir Andrew Lloyd Webber għamilha għaddatta għall-park. U għada sal-lum għaddejja. Insomma, li nistgħu ngħidu illi hemm ċertu affarijiet illi jinbidlu, però hemm ċertu oħrajn illi jibqgħu stabbli over and over the years. Aħna miegħu il-ġimgħa l-għaddiet ħnaġu nitqa' miegħu mal-bniedem Raymond Marquette li għallimna l-etikett. Hi, hey. Insilmilkom. Jena Raymond Marquette, professur tal-etikett. Xek. Li namlu perfett. Tisma' hawnhekk qegħdin fuq in-net. Le, one. And that's my cat. U dik il-mara Yvette, il-klarinet, demonju, Nistaw nibdew. Mela, illum ħankun qed nagħlem lilkom nies mal-edukati kif tiklu iż-żebbuġa bħan-nies. Tajjeb? Żebbuġa dik tal-adma. Mhux ovvja, kieku m'għandekx problema, żebbuġa. yeah. Jekk ara ħanarikom mela, għandek iż-żebbuġa, issa anke t-toothpick fiha teknika, it-toothpick dejjem tittuża tiegħek. Għax nara spiss jiena illi tibda titfixkila ma taħat ieħor, daqqa tuża tiegħek, daqqa tuħu tan-nanna u ġieli kollha anke l-ġebla. Ja, ejwa importa, please. Inti toothpick, it's a one time, sorry, kontra kif jgħidu tal-ambjent, tiekol u tneħħiha, ma jistax ikun daħla ġoħalek, u mbagħad ma tkunx tista' taqbad u tibda tmisshom kollha, qed tifhem. Nabdu żebbuġina, nitfgħu ġoħalna u nikluha. All right, Nistgħu ngħidu li kien jasal għadma. Ġek, nispera li le. Ja. Ħanqeda għal-edukazzjoni, tajjeb? Isni gonzi. Ejwa, jgħab tax saw l-affarijiet. Mela, li ħanamil, ħanajdek kif m'għandekx teħles minna. Kif? Ja, li mhux lejna, ja. lejn. Ja. Ħanajdek kif suppost teħles minna. Mela, bit-toothpick ġdida. Mhux taħat ieħor. Ħanat. Stennew dik in-nofsija sa ma jikolla. Ejja, sur market, hi. Tatti ħalli. Għalax edukazzjoni. Tob, saqa bil-għalb, sor, baqajna naqra laħam, kont ħanifka. Taqbada bil-galbu, maturjal ħatta it's quite kind of disgusting. Min jaf. U titfaħħa il-plat. Ma rrit ngħid minn ġajt fajta fil-plat ma żebbuġ liħor. Tijak. Ma hekk Mux tal-komunità. All right, dak għax se tiklu għadek. Dak għax se niklu Imma kieku hemm il-plat tal-komunità, allura. Kieku tista' biex ekk hemm xi ħadd idejek. Ġajna. Ja, ara hi ħaniqfu għaw, grazzi. Intermilkom? Jien Raymond Marquette. Ma nafx kemm tajba. Ħanifga fiż-żebbuġiet. Smajta il-mara tiegħi Yvette. U dak it-tifel tiegħi daqt ħemel il-preċett. Selmilkom.
U bl-intervent ta' Sur Marketta aħna naslu fl-aħħar tal-programm tinsewx. Jekk taraw xi ħaġa ibatulna email għandna każ veru interessanti ġej ta' Żabbar. Issa ngħidulkom dwar. Ciao, saħħa.